Uffiċjali fl-Ene Malta li tkellmu sew ma' dan l-istazzjon kif ukoll mal-ġurnal Times of Malta qed jallegaw illi l-interconnector mhux jitħaddem sew. Allegazzjonijiet illi fil-prattika jfissru konsegwenzi serji tant illi sorsi mill-qalba tal-Ene Malta kienu kwotati jgħidu li l-blackout totali fil-pajjiż li seħħ il-ġimgħa l-oħra kien kawża ta' settings ħżiena min-naħa ta' Malta u mhux ħsarat fi sqallija. Dwar dan saqsejna lill-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi illi donnu prova jevita d-domandi li ridna nagħmlulu fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet. Tista' twiġibna Ministru jekk jogħġbok fuq il-blackout? Le, nixtieq l-istqarrija min-naħa tiegħek, mhux min-naħa tal-Ene Malta. L-uffiċjali tal-Ene Malta għandhom raġun u ħerġa' stqarrija oħra tal-għodu. Grazzi. Fil-fatt l-Ene Malta ħarġet stqarrija li fija ċaħdet il-kontenut ta' artiklu li der fit-Times fejn intqal illi l-qtuħ tad-dawl fis-6 ta' Awwissu ma kienx riżultat ta' ħsarat fi sqallija. L-Ene Malta qed tinsisti li dan huwa rappurtaġġ qarrieq. Aħna min-naħa tagħna provajna nagħmlu kuntatt mal-kumpanija Terna fi sqallija biex naraw eżatt ġara. Sabina Moretti, kelliema għal Terna Rete Italja, għażlet li ma twieġeb l-ebda mid-domandi li għamilna lill-kumpanija li qed toħsib l-interconnector min-naħa ta' sqallija. Terna min-naħa tagħhom batulna l-istqarrija li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa mill-Ene Malta. Fl-aħħar sigħat, aktar ħaddiema u inġiniera tal-Ene Malta tkellmu ma' dan l-istazzjon u esprimew diżappunt kbir għal mod kif il-Gvern qed iħaddem il-proġett tal-interconnector. Uħud qalulna li huwa propju tort ta' deċiżjonijiet ħżiena mill-management illi qed nispiċċaw biqtuh kontinwu fil-provvista tad-dawl.